Insellmilkom. Illum is-Sibt 20 ta' Marzu nilqakom għal Qudiesa Rożarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum niltaqgħu ma' Nikodemu li quddiem il-Fariżej qaltlu biex jiddefendi lil Ġesu, iżda moħħu qallu biex ma jieħux ir-riskju. Mulej, tini l-kuraġġ niddefendi il-kelma tiegħek u t-tagħlim tal-Knisja tiegħek. Imwiċ tal-mewt ħakmuni, ħbula tal-imwiet dawruni, fl-hemm tiegħi lil mulej sejjaħt, sema leħni mit-tempju tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Aħna wkoll insemmaw il-karba tagħna quddiem Alla l-Missier b'fiduċja kbira li hu jisma' u jagħtina l-għajnuna tiegħu. Kieku ngħixu dan il-ftit ħin ma' Alla biex nisimgħu l-kelma tiegħu biex jagħtina l-qawwa tiegħu. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-mistieri qaddisa jew narfu d-djufija tagħna, narfu wkoll id-dnub tagħna u nitolbu l-ħniena ta' Alla. Int ħanin bil-bosta ma' min isejjaħlek mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti kollok tieba mal-midinbin Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej, kun int li tmexxi l-qlub tagħna, għax mingħajrek ma nistgħux noġbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Il-mulej għarrafni u jien sirt naf. Inti urejtni l-emejjel tagħhom u jien bħal ħaruf ġwejjed meħu tal-qatla ma kontx naf li kienu qed jassu kontrija u jgħidu ħanoqtlu s-siġra bil-frott tagħha, inqaċtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx aktar. Int mulej tal-eżerċti imħallef ġust li tifli l-qalb u l-moħħ. Ħallini nara l-vendetta tiegħek minnhom għaliex fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Salvani minn kull min iħabbatni u eħlisni li ma jaħtfunix bħal l-jun u jqattawni u ma jkunx hemm min jeħlisni. Flimkien, mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Għamel ħaq minni mulej skont is-sewwa tiegħi u skont it-tjubija li hemm fija. Ħajintemm il-ħażen tal-ħżiena li jitwettaq il-bniedem is-sewwa. Int li tarbel il-moħħ u l-qalb, int Alla ġust. Flimkien, mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. It-tarka tiegħi hu Alla li salva l-minu qalbu safja. Alla hu l-imħallef ġust. Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen. Flimkien, mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi.
ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċiera, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien meta xi wħud min-nies semgħu kliem Ġesu qalu tassew dan hu l-profeta. Oħrajn qalu dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilija, ma tgħidx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn nisel ta' David u minn Betlem, ir-raħal minn fejn kien David. Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom riedu jaqbduh, iżda ħadd ma mett idejh fuqu. L-għases reġgħu lura għand il-qasisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom dan kif ma ġibtuhx magħkom. L-għases qalulhom ħadd qatt ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulhom intom ukoll tqarraqtu hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmen fih, imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuwiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu, dak li qabel kien mar għand Ġesu, qabeż u qalilhom jaqgħu l-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel. Huma qalulu m'intix int ukoll mill-Galilija hux? Fittex fl-Iskrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilija. U wieħed telqu lejn djarhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Il-kelma Alla jisa bħal mera. Hekk fiha hekk naraw dak kollu li jkun qed jiġri fina, jiġri fil-bniedem, f'kull wieħed waħda minna. Hekk l-qari tal-lum jiġbor dawn ir-reazzjoni differenti ta' nies differenti ma kollha jirriflettu xi ħaġa li tkun qed tiġri fina mhijiex tagħhom ta' dawk ta' dak il-grupp, imma kull waħda turina x'qed jiġri fil-qalb tal-bniedem. Hekk l-ewwel waħda jiġbora diġà Ġeremija meta jgħid dawn jiftehmu bejniethom ħanoqtlu s-siġra bil-frott tagħha, inqaċtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx aktar. Hekk dan il-komplott biex neliminaw hekk il-kelma li hija vera, dik li tisfidani biex niskopri iżjed. Hekk hawnhekk naraw fil-ħajja ta' Ġesu wkoll strateġija ta' nies li qegħdin jaħdmu ħalli jaraw kif jeliminawh. Hekk huma jħossu li jafu kollox, u allura xi ħaġa li tisfida l-mod kif qed jaraw l-affarijiet, il-mod kif fehmu lil Alla, dik jeliminaw għaliex skomda. U jagħmlu dan il-komplott li mbagħad jibqa' għaddej fil-Vanġelu ta' San Ġwan sakemm lil Ġesu joqtluh, jeliminawh. Kemm hemmhekk ninnotaw hekk taqbida li jkollna fil-qalb tagħna x'hekk li aħna wkoll jekk jiġi dik il-mument fejn is-supervja fejn inħossni wisq mimli bija nnifsi li m'hemm xejn x'nitgħallem iżjed, m'hemm xejn x'niskopri. Jien naf u dak li narah li jisfida li qed jistedinni biex niskopri xi ħaġa ġdida nagħmel minn kollox biex neliminha. Hekk għandna l-modi sottili tagħna mhux biss il-qtil li jiġri wkoll, imma wkoll il-modi l-oħrajn li aħna jekk ġiet kelma li hija ta' ġid għalija nakkuża l-persuna għax ma tarax tagħha. Dik ħad titkellem, dak ħa jitkellem, u bil-mod insikket, nipprova nsikket il-kuxjenza biex jien ma niċċaqlax. Hekk dak huwa aspett minnhom li naraw f'dan il-qari li naraw f'ħajjitna wkoll. Ma mbagħad għandna wkoll eżempju ta' nies li jibdew isibu l-kuraġġ. Għandna żewġ
biex ngħid gruppi ta' nies fil-Vanġelu tal-lum. Għandna minnaħa lil Nikodemu li qabel sibnieh fid-dlam tal-lejl imur għand Ġesu, hekk huwa wieħed minn dan il-grupp li kien qiegħed jikkomplotta, ma Nikodemu beda jsib il-kuraġġ, isma' da fihem vuċi li hija differenti, ħanisimgħu, ħammur. Ekku Nikodemu issa jsib il-kuraġġ ukoll li jgħid kelma li ħirġa wkoll mir-raġuni. Aħna m'għandniex liġi li tgħidilna isma' tistax takkuża l xi ħadd qabel ma tisimgħu, tagħti spazju għall-ġustizzja, għall-verità. Hekk il-bniedem li jsib il-kuraġġ li ma jinġarx mill-folla ekku u jfittex dak li hu ġenwin, dak li hu veru, dak li fih raġuni. Ekku għandna min-naħa l-oħra wkoll l-istramba ħafna ma jsibu l-kuraġġ ukoll dawn l-ases li ndbagħtu mill-Fariżej biex lil Ġesu jaqbduh. U dawn jgħidu hekk din il-kelma li kien imbagħad qalha ukoll b'mod qawwi Pietru. Ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Pietru kien qal mulej ant min immorru, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Hekk dal-ases li mibgħutin biex jaqbdu imma kapaċi jisimgħu, jintmessu mill-verità li qed jgħid Ġesu, mill-kliem tiegħu, mill-persuna tiegħu u ma jaqbduhx. Hekk allura iġibulna wkoll eżempji ta' nies li hekk fis-soċjetà isibu l-kuraġġ biex ma jinġarrux mill-ħażin li jipprova jkisser u kapaċi jieqfulu. Kemm nies li anke fis-sempliċità tal-konverzazzjonijiet li nkunu fihom jew id-dar jew meta qed nixtru jew xi post ieħor fejn qed ninqabdu fi kliem li forsi disprezza lil xi ħadd, jakkuża lil xi ħadd dak il-kliem fuq xulxin li għamel ħsara, issib xi ħadd li jkollu l-kuraġġ li jiskot, li ma jkomplix, jew inkella li jitkellem u jgħid isma' jien rajt dik il-kwalità f'dak il-bniedem. Ġifieri fejn aħna nkunu qed ninġarru biex inkissru persuna li dik isma' dik m'hemmx tagħmal dik il-persuna ssib min għandu dan il-kuraġġ bħal dawn l-ases li jgħidu le dil ħsara ma nagħmluhiex aħna. Dan il-qtil jew bil-kliem jew bl-azzjoni jew b'xi azzjoni oħra mhux se nagħmluh dik il-kuraġġ. Ma mbagħad il-qarja għaddinna l-pass ieħor. Il-qarja tal-lum jagħlaq hekk, wieħed telqu lejn djarhom. Hemm deċiżjoni li ħanieħdu wieħed waħda f'dak il-post fejn jiena ninġabar miegħi nnifsi quddiem Alla. Ekku hemmhekk allura l-kelma tal-Alla ma tiġix biss mera li turini t-taqbit li hemm f'qalbi, imma kapaċi wkoll twassalni fejn insib is-saħħa fil-persuna ta' Ġesu. Min ikollu l-kuraġġ li mbagħad jiċċaqlaq u jmur għand Ġesu, jsib il-qawwa tiegħu. Ekku x'insibu fil-persuna ta' Ġesu li jagħtina s-saħħa biex imbagħad nagħmlu l-għażliet tagħna. Ġeremija diġà jgħid bħal ħaruf ġwejjed meħud għal qatla. Ġesu li preżentat fl-istess Vanġelu ta' San Ġwan bħala l-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Hekk il-kuraġġ qawwi l-verità ta' Ġesu li l-ħażin jirbħu bit-tajjeb. Hekk hemm ċevejn eżempji ta' nies dil-ġimgħa ltqajt ma' persuna li kienet tirċievi kliem ta' akkuża li ma kienx ġusta, ma mbagħad ir-risposta tagħha sorprenditni għaliex ma ġietx minn qalb li qed tistmer jew tobot jew takkuża, imma mill-prinċipji tagħha ta' mħabba ta' modrija qed tieqaf għal dak li mhux veru ma bl-istil tajjeb, Ġesu li l-ħażin jirbħu bit-tajjeb. Ġeremija jgħid ukoll fidejk impoġġi l-kawża tiegħi, fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Hekk Ġesu l-istess il-qawwa tiegħu għaliex imbagħad jistrieħ fl-imħabba tal-missier. Jaf li Alla jħobbu, jaf li hu maħbub mill-missier, hekk allura jibqa' jżomm mat-tajjeb anke meta ir-riżultat jidher li ħażin, anke meta qed jiġi msallab. Hekk missier fidejk nintelaq jiena. U jekk Ġeremija jgħid ħanara l-vendetta tiegħek minnhom, imma mbagħad f'Ġesu
dik ma tiġix vendetta, imma tiġi dak li ħireġ mill-qalb ta' Alla. Missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Hekk jew inħallu l-kelma ta' Alla turina it-taqbit li jiġri fina meta aħna qed nimtlew b'suppervja b'nuqqas ta' umiltà fejn qed nirreżistu l-kelma ta' Alla, ntolbuh il-mulej jeħlisna. Tolbuh isaħħaħ fina dak li qed jinbena f'qalbna meta aħna qegħdin nintlaqtu mill-kelma ta' Ġesu u nibdew insibu l-kuraġġ li ma ninġarrux mill-folla imma nsibu l-vuċi tagħna. Ma fuq kollox kien nħallu l-kelma ta' Alla taqgħadna ħaġa waħda ma' Ġesu li fih insibu l-qawwa biex nirbħu l-ħażin bit-tajjeb. Li miegħu aħna nistgħu ngħidu lil Alla l-Missier, Missier fl-imħabba tiegħek jiena nerħi l-ħajja tiegħi. Li jien ukoll ma' Ġesu nsib is-saħħa biex fejn irċevejt azzjoni li ġġib reazzjoni ta' mibeda imma nsib il-qawwa f'qalbi biex jiena nibqa' nħobb. Nirringrazzjaw lil mulej għaliex il-kelma tiegħu hija vera u tagħti l-ħajja. Aħna nirringrazzjaw lil Alla l-kelma tiegħu li permezz tagħha jieħu ħsieb il-qalbna, ifejjaqa u jagħtina l-ħajja, nresqulu wkoll talbiet oħrajn. Li Ġesu għarfuh bħala profeta minħabba l-kelma qawwija tiegħu l-kelma li hija vera. Ejjew nitolbu hekk għall-ġenituri, għall-edukaturi, għas-saċerdoti, għal tant nies oħrajn sabiex bil-kelma tagħhom isibu mod kif iwasslu dak li hu sewwa, dak li jagħmel ġid lil persuni avdati f'idejhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tajna wkoll fil-Vanġelu mal-Ases kieku nitolbu hekk għal dawk li jaħdmu fil-qasam tal-ordni, nitolbu għall-pulizija, għal dawk li qegħdin fl-armata, għal dawk li qegħdin fil-ġudikatura. Hekk tant nies li jagħtu servizz biex ikonna l-ordni fis-soċjetà, tolbuk mulej biex tkompli tmexxihom ħalli hekk ikunu ta' servizz sabiħ għalina mibni fuq il-ġustizzja u tfittxija l-paċi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tajna wkoll mal-kapijiet, għalhekk nitolbu wkoll għal kull min għandu xi responsabilità ta' tmexxija fil-familji stess, fil-kumpaniji tax-xogħol, dawk li avdati bit-tmexxija tal-pajjiżi differenti madwar id-dinja, hekk mulej imlihom bl-erf u bil-kuraġġ biex ifittxu deċiżjonijiet li tassew jgħinu lil kulħadd, mod speċjali lil dawk li huma l-aktar fraġli fis-soċjetà. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Komplu nitolbuk mulej għal ħutna l-morda, għal dawk li qegħdin jistennew xi riżultat mediku, nitolbuk ukoll għal dawk li qegħdin jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Nixtieq nitolbuk illum ukoll mod speċjali għal familjari ta' min jaħdem f'dawn l-oqsma biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna anke flejja u fit-tensjoni li ngħaddu minnha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk Missier Qaddis li tisma' talbna bħal Ġeremija aħna wkoll nafdaw f'idejk il-ħajja u x-xorti tagħna. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
mdulħuti biex is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bis-sliem l-offerti tagħna mulej u ġiel ir-rieda tagħna tilqa' r-rieda tiegħek ukoll jekk ma tridx toqgħod għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art minija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha qada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħen għalina l-koll għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostlu mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sibu l-qawwa tal-ħajja meta nafdaw fil-missier u nfittxu r-rieda tiegħu. Nitolbu flimkien il-missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti qed l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Konna mifdija bid-dem għażiż ta' Kristu, bħal ħaruf bla ħtija u bla teba. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li s-sagramenti tiegħek kien għatfuna
u li bil-ħidma tagħhom fina insiru noġbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek u ukoll. jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb-tagħna ħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Ejja Amen. Santisma u rilinti jomna għalik isma' talb-tagħna dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna u Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mdija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Eliżabetta.
Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikoll li trid int kif is-semek hawn fl-art.
Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-fer, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikkulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ, jagħmel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanino pija u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħannix fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Tijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Istrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Issir eternalla. Ħenna lina. Ben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slim għalik ħarries tal-feddej Warus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-issem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp għarus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada fid-9:30 ta' filgħodu il-ħames ħadd tar-Randan l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Feluq is-6 anniversarju tal-ingress solenni tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta u b'suffraġġju għal ruħ l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Matul dan ir-Randan infakkarkom li l-Knisja nediet il-kampanja Itma' u Libbes biex tajn lil dawk li ma jistgħux ilaħqu mal-bżonnijiet bażiċi tal-ħajja. Jekk tixtieq tajn lil tfal, koppji anzjani jew familji billi tipprovdilhom ikel bnin jew ħwejjeġ xilbsu, idħol fil-website diakonija.org. Infakrukom ukoll li l-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.